jekk ningħataw il-fiduċja, l-istipendji ser nerġgħu nżiduhom b'15%. Din kienet l-ewwel miżura li ħabbar il-Prim Ministru mexxej Laburista f'sett ieħor ta' wedi elettorali fit-tieni jum tal-kampanja Laburista bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Din il-proposta u oħrajn li tħabbru mantiżi biex iż-żgħażagħ ikollhom esperjenza edukattiva isbaħ u aqwa. Fil-fatt minn barra din iż-żieda oħra fl-istipendji li wkoll tibni fuq dawk tal-aħħar snin, il-Prim Ministru tkellem dwar miżura oħra li tinċentiva u ssostni lill-istudenti Maltin waqt li jagħmlu perjodu ta' studju barra minn xtutna. Nafu wkoll kemm studenti ikunu qegħdin iħarsu l quddiem għal esperjenza edukattiva barra minn Malta, f'xi università jew kulleġġ ieħor, u dik hija xi ħaġa li rridu nħeġġuha. Għalhekk, studenti illi imorru għal esperjenzi edukattivi barra l-pajjiż bħal min jagħmel semester ta' Erasmus ser inkunu qegħdin nagħtuhom grant ġdida ta' €1,000. Dr. Abela stqar li dawn il-proposti huma maħsubin biex jagħmlu l-ħajja tal-istudenti eħfef isbaħ u aħjar. Dawn il-proposti jenaqdu ma' dak li tħabbar żgħażagħ fl-ewwel jum tal-kampanja, b'mod partikolari il-miżura imsejħa Żgħażagħ Kickstart li se tarhom jiġu eżentati mit-taxxa fuq l-ewwel €30,000 fl-ewwel 3 snin mindu jibdew jaħdmu full-time jew jiftħu negozju bħala startup. Din il-miżura se tħalli sa €12,300 addizzjonali fil-but ta' kull żagħżugħ u żagħżugħa. Il-familji wkoll kienu fost il-faxix tas-soċjetà li l-proposti tal-erba' filgħodu ffukaw fuqhom, partikolarment tal-ġenituri li għandhom tfal b'diżabilità. Il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità ser tibqa' tapplika għalihom ir-rata tal-ġenituri għal finijiet tat-taxxa sakemm l-ulied ikollhom l-età ta' 23 sena. U dawk il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità severa, dik ir-rata se tibqa' tapplika għalihom sakemm jibqgħu jieħdu ħsieb lill-tfal tagħhom irrispettivament minn kemm ikun il-perjodu. Dan fil-waqt li l-Carers Grant li llum huwa ekwivalenti għal nofs il-paga minima se jkun qed jirdoppja minn Gvern Laburista ġdid u bekk jiġi ekwivalenti daqs il-paga minima nazzjonali. Sa dan it-tant ħabbru wkoll miżuri li se jwieżnu lil dawk li jieħdu il-pensjoni tar-Romol. Mis-sena d-dieħla ir-Romol ser jibdew jirċievu pensjoni sħiħa tal-konjuġi li jkun miet. Però ċirkostanza oħra ta' dawk ir-Romol illi ġa jkunu intitolati għal pensjoni u mbagħad ser ikunu qed jgħaddu għal pensjoni tar-Romol u biex nagħmlu tajjeb għal ħansejħilha hekk l-ewwel pensjoni illi tkun intilfet se nagħtu 20% tal-ewwel pensjoni bħala kumpens bżieda mal-pensjoni tar-Romol. Dr. Abela temm jgħid kif dawn il-miżuri jagħtu priorità lil ħin is-serħan il-moħħ, is-sostenibilità u l-esperjenzi li wħud minnhom jiġu darba biss fil-ħajja ta' individwu.